من دمونو سلم لك ثانك يو تالي الايتون اليوم كنا رياكسوني طيبين هافنا وبوزيتيفي دوار داك البروغرام اللي الشاندار فين راينا للفادة ديفيد موسكات يتكلم في ديك البروتيستا شكينو الرياكسونيت سايمون دوار داك اللي قال فادة ديفيد لو نت فادر ديفيد اتهمبا فو الموراليتا تا داك اللي تتعمل مالتا فالسا الموراليتا هي داوك الريغولي li għidaw pajis. Ħana bċaħna. Il-Maltin xini li tagħmilhom Maltin. U qed jisħaq li aħna qbadna linja li mhijiex Maltija. U daħal ħafna fid-dettall. U fija miss l-immigrazzjoni u miss l-ekonomija kif inhija bażata. Li alla vorja hemm ekonomija tajba waħda mill-aħjar tal-Ewropa, mhux qed jibbenefikaw kulħadd minna. Kulħadd. Issa saret ekonomija għal dawk li għandhom il-Ferrari u familji normali tal-ħaddiema Maltin mhumiex anzi marruar għax l-ispejja installation tagħhom mhux olgħu splodow. U fit tieni parti ta' programm ħa nidħlu nanalizzaw eżatt x'kien qed jgħid u jekkux minnu jekkux sostanzjat mill-fatti. Grazzi ħafna Simon dik l-introduzzjoni nieqfu reklami mbagħad lura hawnhekk biex ekku verament inkomplu nanalizzaw dak li tkellem dwaru Fadi David. Lura hawnhekk għall-kumplament tal-programm tagħna proprjetà minn wara l-kwinti. Ftit tal-ġurnat ilu saret protesta fil-Belt Valletta fejn tkellem Fadi David Muscat bniedem li qed jiġbed l-attenzjoni biex ngħidu hekk tal-pajjiż kollu. Dwar dak li jgħid, il-għalix Fadi David jgħid ħafna affarijiet bis-sens. Forsi għaw min mhux qed jifhmu, jew min qed jikkritikah il-għalix huwa hekk u mhux suppost li jitkellem dwar dawn is-sitwazzjonijiet. X'taħseb Simon? Kien ġi Fadi David jitkellem ġo protesta kontra l-abort xi kleġġemat 15 ilu. U dak kien qal għal meta mmur qudiem is-Sinjur Alla. Ma rridux li jgħid li għax inti ma tkellimx biżejjed. U li hemm interessanti ta' fari li dak li qed jgħid qed jabbnhom mal-iskritturi u mal-enċikliki tal-Papa. Jiġifieri qed jgħid isma' di fil-Bibja tajtek u di ara x'għandha x'taqsam kif inhi. Dan l-enċikli fil-Papa jgħidu kif għandha tkun pereżempju Magna Vitae. Tajt din hekk qiegħda. U interessanti, interessanti għaliex da qed imur ġo baħar li isna nsejniħ. Aħna għaliex aħna Maltin, x'inhi dik il-ħaġa li tagħmel Malti Malti. Għanet aħna nis li huwa anke fil-Kostituzzjoni taj fej reliġjon tal-pajjiż hija il-Roman Catholic. U qed ifakkarna dawk il-prinċipi li gwidawna u kif dak li nagħmlu fejn qed nagħmlu ħażin. Imma li qed jagħmel interessanti qed jgħid ukoll fejn nista' nagħmluh aħjar. Nibdaw nieħdu naqra eżempji. Qabad fuq tal-immigrazzjoni u rader milli qed jagħmel bħal ma jagħmel ħadd ieħor iwaħħal f'dawn li qegħdin jiġu l-immigranti qed jispjega x'inhi l-pożizzjoni tagħhom li inti tistenna li tkun dak li jagħmel qassis. Qed jgħid li qed nifokaw fuqhom dawn tort tagħhom. Fil-fatt dawn qed ibellawhom xebb affarijiet fl-Afrika. Qed ilhom ejjew. Intukom dar, intukom job, intukom allowances, intukom sussidju tal-kera, biljetti tal-vouchers tal-ikel. Iġalu maħassu somma kbira ta' flus. Tista timmaġina xi ħadd mejjed bil-ġuħ iġaluh iħallas somom bħal 8,000 euro. 10,000 euro, 15,000 euro, jien smajtom bidnejja, għax daw nisma terġu Malta nikruh, għax da l-open centers edin hemm għal ċertu żmien, mbagħad jitfawhom, literalment jitfawhom barra. Omma daw irdu jsibu fej għodu, u aħna l-waħħaġa nagħmlu bħala state agents ipoġġu magħhom u nifhmu x'jistgħu jaffordjaw. U biżmien issir bib magħhom u titwaħħax l-affarijiet li tisma'. Qegħdin iġibuhom aġenziji, jien ma nafx kemm hemm aġenzija involut biex iġibhom hawn, mbagħad daw qegħdin jitlu mid-dajas di hawn xi ħaġa. Di organized crime. U joħduhlhom nofs il-paga, jiġifieri aħna l-paga minima f'Malta, mhux għal Malti, f'Malta. Hija sebba
751, 751 euros fi xar. Alright? Qed jgħiduna li qed jaqbdu 300 euro. 300 euro. Jaħdmu fil-construction, jaħdmu fil-raba, jiġbru ż-żibel fil-daw ta' xemx u meta jkun hemm ix-xita fil-bard, u wieħed jibda jinkwieta jgħid hawnhekk x'qed jiġri. Kif jista' jkun? Li aħna liġijiet, aħna minna li kulħadd jaqla, għalhekk qiegħda hemm din x-xibka. Li inti you cannot fall through it. Fejn huma l-ispetturi għaluwa ta' ġobla, CTC, u ma nafx huma daw l-organizzazzjoni kollha bil-kapijiet u kollhom karozza u segretarju, uffiċini u air conditioner. Dan mhux xogħolhom biex jaraw li dawn l-affarijiet daw l-affarijiet ma jsirux, ma jgħalmuhomx il-lingwa. Iġi daw iżgħuhom mhux tal-li qed jitħallsu ta' skjavi, qed jiġu trattati ta' skjavi għax fi żmien il-fawdu fejn kellek is-sinjur u kellek il-fqir. Kun jgħodu attent, inti ma tafx taqra u tikteb biex tibqa' ignorant. Mela kemm ti tkun ignorant li ġol pajjiż fejn jażel li tgħix laqas biex taf waħda miż-żewġ lingwi li tkellmu. Għax aħna għandna żewġ lingwi, l-Ingliż irkonoxxut internazzjonalment u l-Malti. U ħafna razzetz minn daw l-Arab li tkellmu l-Arbi mhix daqshekk diffiċli biex jitgħallmu l-Malti. U l-oħrajn suppost ma jkunx diffiċli biex tgħallimhom l-Ingliż u konna għamilna programm. Ta' x'għandu jsir biex daw jiġu integrati u adottati. Imma il-father kien mar oltre, qed jgħidu għodu attenti, għax daw tant qed jiġu trattati ħażin. Li qiegħda tikber il-mibeda fihom, mhux ovvja jekk inti titratta l-ħażin, eventi darbliet hemm ħaġa bogħodok, imma fejn hija interessanti. Lill-maġġor parti tal-Malti, il-99.9% ma jittrattawhomx ħażin. Tisma' stejjer kbar ta' karità li jagħmlu mal daw in-nies. Huma daw in-nies li jekk jeksploitjawmlu. U qed hemm diversi barranin involuti. Alright? Kif ukoll hemm nies li meta jħallsu il-flus mhux qed imur għandhom. Qegħdin jiġu wara li ħallsu kwantità tista' timmaġina x'ħarġu l-Afrika jħallas 6,000 9,000 għaraġ somma fenomenali titkun li. U għaw l-istituzzjoniet qed naraw ċar, kas, wara kas, fejn l-istituzzjoniet ta' Malti qed ifallu. Issa, qabel ma kinux ifallu, mela diex imkien minn fuq ġejja li da qed iżommuhom milli joħorġu fuq is-siti biex ma jinforzawx il-liġi, il-liġi għalhekk qiegħda hemmhekk biex jiġu nforzati. U din ir-rabja kbira li għandhom ġo fihom, eventualment ħadd isplodi. Alright? Għax jekk ġo popolazzjoni hemm 99% li trattawhom sewwa u l-wieħed fil-mija jittrattawhom ħażin. U 99% ma jwafqux dal-wieħed u jtuħ punishment u jixluħ quddiem il-qorti, daw jifmu li 99% qegħdin jaqblu mal-1% li qed jabbużaw minnhom. U għaw qiegħda l-ħażin. Li jekk min jikser liġi abbużhom jaħħarhom daw is-sira modern day slaves. U min qed jagħmilhom dawn huma snakeheads. Il-human traffickers li qed iġibhom hawnhekk. Qatt ma missa li tisir jobless il-labor office ma nafx x'inhu għax tant hemm ismijiet ma titħawwat. Right? Jippermettu li l-paga tmur għand aġenzija ma tmurx għand il-ħaddem. Jekk il-ħaddem qed jaħdem, il-paga titmur għand il-ħaddem u wdiju jaraw li hija minimu ta' 700 dollar. Mhux joqgħod jiġru wara l-Malti, jaraw il-karti u jekk hux sensorija da jekk hux paga, jekk hux self-employed, jekk hux daċċuċati, il-Malti ja fih ħsiebu daw l-barranin għandu bżonn. Mhumiex qed jinġabru jiġu trejnjati. Tarhom il-Mars hemmhekk sukket il-market. Su dawk il-li kont taqra fil-kotba dawk il-firi tal-insira. Jgħodu hemm sakemm jiġi xi ħadd pick up u joħodhom immorri jaħdmu hekk l-affarijiet. U llum anke l-ħamru rajt fradigu. Taġġi tal-biża. Tal-biża. Hemm maħabba li aħna naħbu f'proprjetà, dal-aħħar ġiet f'idejja xi erba' proprjetajiet li kienu għalbeħ u daw kienu jinkrow lill-immigranti. Moqżiża u disgustanti. Ma istħajt li l-Malti tidħol tara saqqiet imtebbajn, affarijiet imkissin ħmiġ, kullum kien wire, pereżempju għandek meter hemm u jġibdu wire biex da jkollu bozza bil-lejl. Hija inkredibbli il-miżerja, il-qamel u daw jieħdu l-flus. Daw flus kbar jieħdulhom, mela s-sanità m'għandix teżisti.
Lekke mod diffiċli biex mur bil-karozza, toqgħod tara daw l-immigranti fejjet li jnu tmur tagħmel inspection ta' da madwarna qegħdin. Da wara kull kantoniera. U mbagħad il-fader ukoll qabad lin oħra fejjet jgħid isma' aħna qegħdin waħlu fihom daw meta huma huma l-vittmi. Għandna obbligazzjoni morali li naqbdu dawk li huma responsabbli. Imma mbagħad il-fader mar ukoll qal isma' lek aħna nodu naċċettawhom u ngħadduhom l-Ewropa bħal pereżempju dik hija soluzzjoni, dimmi soluzzjoni xejn. Barajt għax jibqgħu ġejjin. U aħna diġà naraw il-ftehim li mara mill-gvern li ħajoħduhom issa ma xed joħduhom. U hemm għall-lavur għall-fader ma ċenwa xalija u ħan għamlu għaċċenna li aktar tard fit-tieni parti tal-programm. Id-numri. Aħna kemm għandna 2000 pulizija u 1000 xi ħaġa armata. Kważi 2000. Kif jista' jkollok flimkien bejniethom 3000 u 500 jew 4000 imbagħad barranin ġo Malta għandna 80,000, 90,000, 100,000. Kif jista' jkollna kampijiet right, li huma kważi ta' concentration camps għax ġo tents qegħdin daw. Right, reception centers ngħidulhom aħna. Hekk kienu jgħidulhom minn nadżisti wkoll reception centers daw fejn kienu jitfgħu l-lut. Right, relocation centers, reception centers, sorting centers. Akkoljanza, ċentru d'akkoljanza. Aġġettivi sbieħ. Aġġettivi sbieħ. Right? U għandek 10 Maltin, 20 Maltin, u għandek 3,800 jew 1,800 barranien. Fadi David, nubat fit-tieni parti tal-diskors dar lej l-sistema ekonomika netħattu. U li qed inħadnu u din tkellmu fuqha fit-tielet parti tal-programm. Tajb ferm Simon, grazzi ħafna. Se niefu issa programmi preżentata fuq dal-istazzjon minn Federation of Estate Agents. Fl-ewwel parti tal-programm konna qegħdin nitkellmu dwar dak li qalu. Simon janalizza d-diskors mirqum biex ngħidu hekk li għamel Father David Muscat ftit tal-jemilu. U semma wkoll l-ekonomija Father David. Father David qed jaċċenna li l-ekonomija li kienet bdiet fl-amministrazzjoni preċedenti taħt Gonzin taħt fejn aħna qed nistiednu l-barranin jiġu Malta minflok iħallsu il-50% jew f'każ ta' Franza 70% ġo pajjiżhom jiġew iħallsu 5% meta rata ta' taxxa hija 35% jiġu daw iħallsu inqas mill-Maltin. Atterrat iż-żibel tad-dinja. Ġo businessmen ġenwin. Imma magħhom żel u skoslax. Rajna l-involviment ta' xeba mafjas, l-indragetta, l-komorra, l-koza nostra, għaskon naf li mdaqsek mafjas għallija jien. Kolla. Ġo Malta kienu fil-gaming, u għabdu għom il-karabinier u gwardja definanzja tal-Italja. Kas, wara kas, ta' ħasil tal-flus. Lissa mlajnen kolla fuq l-Europa, u għek iġi da' mux tal-li għedin aħna nisirqulhom il-flus tat-taxxa tagħhom li ħalsu l-pensjonijiet, il-benefiċċji soċjali, il-social housing, il-pagi ta' ċivil, għarajt il-mediċini, għax dak li qed nisirqu, aħna qed jgħid Father David, għarajt imma attirajna l-laqx. Aċċenna wkoll għal dawn l-organizzazzjoni li qed jiffaċilitaw l-iskavitu. Ħanna tek eżempju, nagħtu każ li din dittazza hawnhekk hija Malta. U nagħtu każ li dittazza hija l-Libja. Mela dak inhaw dajsa inflatable li mhix magħmula għall-baħar, dak kun tubu bil-qiegħ u biċ-ċammuq matul. U da telaq mill-Libja. Da jiġi NGO ship, ikun jaf għall-lajbierek fejnu u jiġi biex jilqgħu. U Malta qiegħda hawnhekk. Da jekk jiena nagħmilhom reski daw. Mhux jaqbel li neġa' noħodhom lura minn fejn ġew qegħdin milja u tnejn il-bot mill-Libja. Għaliex iġuha? Għaliex qed inġibuhom hawnhekk? Da għax qed jitħallsu biex iwek għax jekk iġbu Malta jitħallsu. Imma jekk joħdhom mil joħdhom lura x-xattawek biex aħna mhux biex insarfhom biex ma jerqux. Daw ma jitħallsux, mela di business. Mela di business. Di business. Di mhux ver titħalfhom. Jiena nmur to the first l-iktar xatt viċin. Mhux nagħmel dal-ġerni kollu ma jinqala xi Malta mpata u jkun hemm problemi. Dik l-ewwel waħda. Irdu naraw ċar li din hija attività kriminali. Li
qed ikollha effett issa fuq Malta. All right? Għax meta inti taqbad dik il-kwantità enormi ta' nies li ġew abbużati li qed jiġu maltrattati bħala skjavi u ġibhom ġo pajjiż imbagħad x'jiġri. Rajna dak li ġara ta' ħalfar. All right? Livelli kellek iktar minn 1000 bliede ma nafx kemm kien hemm għax hemm min jgħid 1800 min jgħid 1000 u 2000 u 3000. All right? Dar vellaw, ħarqu kull hemm, ħarqu karozzi tal-impjegati, ġi jiena mura xogħol ġurnata xogħol. Għand il-familja daret tistennini fil-ħamsa ħan irritorna lura dar ħaq tal-weekend magħhom. All right? Jitlu xebba impjegati ġo kamra u provaw jaħarquhom ħajjin. All right? Il-pulizija meta marru biex jintervjenu kien hawn xinista l-United Nations hemmhekk u l-uffiċjali tagħhom l-ewwel taw misnit ebben rubber bullets, imbagħad noħħu omlhom biex ma jmux ikun hemm xi ritratt ta' xi ħadd jirritorna. U di kif bdiet, da apparentement kien hemm wieħed kien daħal fis-sakra, hemm regola li fis-sakra ma tistax tidħol. Ekku. U da meta ma ħalluh xidħol, beda jgħajja tisħabu u f'daqqa waħda tfeġġaw iktar minn 1000 minnhom u attakkaw il-pulizija minn dar rapporti li hawn miktub hemmhekk. Daħlu, ħadu over il-document center, issa di interessanti. Rajt għax di timplika li kien hemm xi organizzazzjoni. Jekk jiena mhux qed aħallu l sieħbi jidħol ġol post u jien ħan irrabja. Mhux indaħlu ġol post u nieqaf hemm? Le, da daħlu ġo document center. Hemm videos fuq l-internet ta' daw in-nies ifittxu ġo dokumenti u mbagħad ħarqu id-dokumenti kollha. Id-dokumenti ġo l-arkivi m'għandhomx jaqsmu ma' dak li ġara. Jiġi dik kienet saret mod organizzata bi skop. Waqt li kien hemm tal-United Nations Malta biex jiruhom kemm imwiera sitwazzjoni jien hekk fimta għall-inqas. Ġo imweġġajn diversi ħaddiema, hemm rapporti konfliġenti ta' kemm hemm nies imweġġajn u ta' kemm miserja, dawk li weġġaw da ma jistax ikunux. Da ma jistax ikun. Lo net wieħed irid isaqsi l-intelligenza u l-aqal ta' minn huwa in charge. Inti tħalli ċentru b'elfej bniedem, jew kważi 3000 bniedem. Mbagħad Maltin jikkontrollawhom ikun hemm 20 li laqas huma nies militari. Ma tagħmilx sens di. Di mhux ovvja an accident waiting to happen. Alright? Inti meta jiġu biex jirreaġixxu biex jikkontrollaw li kien nifhem li tħallija tikkalma, imma kien hemm Maltin fil-periklu. Tibgħat nies fil-periklu l-pulizija mingħajr ma jkollhom l-equipment li jkollhom il-baranin. Mela ħna mhux bħal barranin f'kollox fejn jaqbel. Alright? Kif tista' bagħtu 40 pulizija? 40 kontra 3000. Mingħajr laqas biss issa shotgun mhux bil-bullet, sta' bir-rubber bullet. Dbenġlek jiġifieri mhux toqtlok. U hawnhekk aħna tgħidu malissa il-political correctness biex aħna nidru sewwa ma' daw in-nies ta' barra sar iktar importanti mill-ordni fil-pajjiż u mis-sigurtà tal-ħaddiema Maltin. U fil-fatt kien hemm protesta ta' dawn il-Maltin qudiem Castello u kellhom raġun. U kellhom raġun. Li dawn l-affarijiet ma jistgħux jiġu permessi. Qegħdin nitlu ġobba sal aħna ta' ħadd ieħor. Aħna Malta ma rriduhomx. Tajjeb li jekk ukoll hemm xi ħadd qed jera insalvaw għax inkun nispiċċaw bid-demm ta' nies innoċenti f'għodejna. Imma jekk dak qed mil il-bot minn Libja, qed lura Libja. Għaliex qed inġibu da problemi hawn? Jekk Franza u l-Ġermanja li huma l-instigaturi ta' dal-migrazzjoni jridhom, jmorru dritt hemm ma jafux Malta, vapur jista' jagħmel siegħa u jista' jagħmel ġurnata. F'ġurnata bil-vapur tasal Franza. U mbagħad minn Franza jħottuhom u jmorru l-Ġermanja. Jekk l-Italja tridhom nibatuhom l-Italja ma' Malti hija żgħira. U laqqas biss għandna kieku nabdu l-pulizija kollha. U s-soldati kollha u nitfawhom biex ikontrollaw l-ordni, m'għandniex biżejjed biex nikkontrollaw l-ordni. Fiżikament mhuwiex possibbli u mhuwiex razziżmu da. Dawn huma affarijiet prattiċi. U qegħdin naraw li issa kien hemm tipping point u di urtat il-Maltin issa. Għax aħna ma jistħolniex hekk. Sejmin, xi xhur ilu naħseb aktar iktar minn sena ilu, kont tkellimt dwar l-industrija tal-i-gaming u dak iż-żmien kontat li jistgħu ikollna problemi f'dan settur u forsi dak iż-żmien ftit li xejn wieħed ħadha mis-serjetà din l-istqarrija tiegħek, però sallum qed naraw li verament dak illi kont tajt inti
daq sara ilu jgħat iseħ fl-industrija tal-i-gaming? ħafna mid-bassijiet li fil-fatt il-bassijiet kollha li għamilna kienu mhux popolari dak iż-żmien li għamilnihom. Imissa qegħdin naraw li fil-fatt qegħdin jiġru. Aw rapporti kontinwi li kumpanija wara kumpanija wara kumpanija qed ikollhom jissensjaw il-ħaddiema tagħhom għax naqshom l-introjtu f'dak is-swieq fejn kienu din joperaw. Irreaġixxiet Sweden, Svezja, kontra dawn il-kontra dawn l-għej u dak kienu swieq kbar fejn kienu joperaw ma. U meta kien hemm dawn it-tnaqqis kollha tal-jobs, imbagħad kien reazzjoni minn naħa ta' gvern u ħanaru naqra nisimgħu x'kellu xi jgħid il-gvern. L-aħħar jiem diversi kumpaniji tal-gaming irreġistrati f'Malta kaċċew lill-ħaddiema tagħhom f'dik li tidher li hija xejra nkwetanti li qed tħassib lill-ħafna. Global Gaming fawissu keċċiet nofs il-ħaddiema waqt li fl-aħħar ġimgħat segwew għad The Star Group li keċċa 50 persuna Malti Lotto li wkoll keċċiet nofs l-istaff kif ukoll Gig li liċenzjat 25 persuna. Iżda waqt li eluf jinsabhom ħasba dwar il-futur tax-xogħol tagħhom fis-settur, il-Ministru Edward Cicluna ma tantx jidher inkwetat bħalli kieku din hija xi ħaġa naturali għax fik li jemmu din hija industrija kbira. M'għandix reazzjoni fis-sens li din hija industrija kbira, din hija importanti li tkun sostenibbli, jiġifieri wieħed m'għandux jindaħal fl-andament tagħhom. Jekk għaddejjem minn fażi li huma jridu jimmerġjaw jew inkella jagħmlu xi cost cutting huwa fl-interess tagħhom li jissaħħu. Dawn l-aħbarijiet segwew xejriet negattivi wkoll fuq il-prezz tal-istokk tal-kumpaniji Betson, Katena Media, Gig, Kindred Group, Leo Vegas, NetEnt u Paddy Power Betfair f'xi każi jitilfu b'aktar minn nofs il-valur. Nafu illi hemm kompetizzjoni kbira minn pajjiżi oħra. U pajjiż speċjalment dawn huma jiġu minn pajjiżi oħra. Naħseb il-gvernijiet tagħhom jixtiequhom li jkunu f'pajjiżhom. Il-Ministru bla reazzjoni wkoll wara li żewġ stazzjonijiet barranin kixfu aktar skandli dwar il-beħħ tal-passaport Malti. X'qed tistenna biex jiġi sospiż għall-inqas sakemm ikunu segwiti r-regoli li hemm imposti? M'għandix kumenti x'nagħmel. Naġa' ngħid jiena ċertu affarijiet li qgħu taħt ministri oħrajn għandhom jarawhom. Mela hemmhekk rajna reazzjoni anke tal-gvern dwar is-sitwazzjoni fl-i gaming f'dawna il-ġranet. Jiena parir aħna bħala parir wieħed għandna x'nagħtu il-gvern. Iddiversifikaw f'dak li din nagħmlu. Vera li l-i gaming huwa 12% biss tal-ekonomija tagħna, imma hemm bżonn nibda naraw avenues oħrajn li kellna il-vapuri, kellna l-manifattura. Li jkun hemm iktar impjieg li jitħallas tajjeb f'dan l-ant rada minn daw l-affarijiet li mhux qed tipproduċi xejn. Fin il-ġid jiġi kreat mill-manifattura. U hemmhekk wasalna fit-tmiem il-programm tal-lum proprjetà minn wara kwinti. Ningrazzjawkom li segwejtuna u erġgħu kunu.